Miegħek f'kull pass għal ħajja aħjar. Dan kien is-sentiment espress mis-Segretarju Parlamentari Andy Ellul u d-Deputata Rozjen Cutajar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista li trattati titjib fil-livell tal-ħajja għal-familji f'pajjiżna. Dr. Ellul qal li llum il-familja Maltija għandha aktar saħħa grazzi għal politika progressiva tal-Gvern Laburista waqt illi elenka diversi kisbiet fl-aħħar snin fosthom l-estensjoni tal-urgent leave, iż-żieda fil-leave tal-maternità u l-paternità, il-leave speċjali lil ġenituri li għamlu ċiklu tal-IVF, id-diskussjoni dwar ir-right to disconnect, l-introduzzjoni tat-telework u l-flexi week, il-miscarriage leave, il-parental bereavement leave u l-early pregnancy unit fiħdan l-isptar Mater Dei. Ma dawn il-bidliet kbar tenna lil Partit Laburista fil-Gvern illi għandu l-kredibilità f'dan ir-rigward jibqa' kommess li wettaq ferm aktar kif qed joħroġ mill-proposti tal-manifest tiegħu grazzi għal ekonomija b'saħħitha li tippermetti avvanzi simili fil-ħajja tal-familji. Illum bir-raġun iva il-familji wessaw l-aspirazzjonijiet tagħhom u l-ħolm tagħhom u dak huwa il-proġett tagħna li naqbdu l-ħolm u l-aspirazzjonijiet tan-nies li jridu aktar ħin mal-familja u nkunu aħna li nwettquh. Tal-istess fema kienet id-Deputata Rozjen Cutajar illi qalet li l-Partit Laburista qed ipoġġi lil familji fiċ-ċentru tal-politika nazzjonali issanki permezz tal-indiċi tal-benessere illi fuq huma msejsa l-miżuri proposti fil-manifest elettorali. Innutat li tali proposti preżentati mill-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela bħażida ta' 8 ġimgħat fil-lif tal-maternità u ġimagħtejn oħra tal-paternità juru l-importanza li l-Partit Laburista jagħti lil preżenza taż-żewġ ġenituri fil-ħajja tat-tfal. Fakret ukoll kif lajnuna lil familji mill-Gvern Laburista hi kompletament bil-maqlub ta' dawk li jagħmlu gvernijiet passati nazzjonalisti illi ċaħdu Children's Allowance lil numru minnhom u qabbew lil kulħadd blar kontijiet tad-dawl fl-istorja. Dan minn barra l-Gvern Laburista rat lura l-lif kollu tal-festi fit-tmiem il-ġimgħa illi kienu nsterqu minn Gonzi PN. Aħna tassew inħadnu il-politika tal-inċentiv, ħadd ieħor jimxi bl-awsterità imma aħna ninċentivaw lill-familji tagħna illa li il-ħin huwa l-iktar ħaġa importanti. Cutajar temmettejt illi kulħadd jaf it-track record Laburista waqt li llum il-Partit Nazzjonalista qed jispara l-proposti bla doċċ wara jaħrab milli wieġeb anke l-mistoqsijiet relatati.